L-ewwel dibattitu ta' din il-kampanja elettorali fl-Università ta' Malta ħareġ biċ-ċara differenza bejn iż-żewġ mexxejja tal-partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna. Dan spikka f'partijiet ta' dan id-dibattitu bil-Prim Ministru Mexxej Laburista Roberta Bela jidher aktar preparat u informat mill-Kap Nazzjonalista Bernard Grech. F'punt partikolari tul id-dibattitu, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ġie mistoqsi dwar id-nubiet fiskali tiegħu qabel ma tpoġġa bħala Kap Nazzjonalista. Kien hawn li Bernard Grech dlong qabad ixejjer iċ-ċertifikat mid-Dipartiment tat-Taxxa li jagħmel sajf sħiħ ixejru pumpa quddiem il-mezzi tax-xandir. Madankollu pronta kienet it-tweġiba tal-Prim Ministru Roberta Bela. Iċ-ċertifikat li qed isemmi Dr. Grech jingħata il-min ikun inqabad jaqbad it-taxxa. Grazie. Doktora Bella staqsa wkoll il-Kap Bernard Grech dwar il-costings tal-Partit Nazzjonalista. Nipprova nagħti kuntest imqabbel mal-manifesti elettorali. L-ispiża li involuta ma nafx il-manifest tal-Partit Nazzjonalista kemm huma l-miżuri il-costings tagħhom totali. Jekk jogħġobkom. Qed nifhem li ma jafx. Tagħna jiswew 3.3 billion u s-sistema tal-metro tiswa 6.2 billion. Jiġifieri meta wieħed jara fil-kuntest hija spiża li hija waħda qawwija. Kien hawn li l-Prim Ministru Roberta Bela nnota l-assenza tal-costings mill-Partit Nazzjonalista fosthom f'wedid dwar is-settur tat-trasport u b'hekk in-nuqqas ta' kredibilità fil-manifest elettorali li ġie ppubblikat mill-Partit Nazzjonalista. Manifest li ġie mibdul minn tal-inqas 5 darbiet. U l-proġetti tagħna ma ngħidux li huma costed u ma jafx kemm huma l-costings, ma ngħidux l-għandna l-istudji bħal ta' trasport u l-istudji inviżibbli ippubblikhom l-istudji tagħna ilhom xhur ippubblikati u għamilna public consultation. Tul id-dibattitu Bernard Grech itlu kritika fil-konfront tal-Prim Ministru u l-Partit Laburista li ħares lejn il-futur biex ifassal il-proposti elettorali tiegħu. Dejjem fil-futur. Id-differenza kompletti spikka mal-mument li l-Prim Ministru Roberta Bela nnota l-iżball tal-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech dwar il-proposta li tikkonċerna il-kirjiet ta' qabel l-1995. U minn sur kap tal-Oppożizzjoni lil dak l-10 000 familja tgħidilhom li jekk fis-26 ta' Marzu tingħata l-fiduċja bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż fi żmien 3 snin dawk l-10 000 familja se tħallihom mingħajr saqaf fuq rashom. Jekk mu veru xejn ma mistax tibta fil-manifest.